Ġew imnedija l-iskemi ta' fondi li ammontaw għal 7 miljun euro għall-Kunsill Malti għall-Arti bilan li jkunu ta' sostenna s-settur kulturali. Dawn il-fondi se jaraw li dawk kollha li jaħdmu fis-setturi kreattivi jkollhom iċ-ċansa biex jinstemaw, joħolqu u jimirħu. Id-direttriċi fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti Mary Enkawki f'konferenza tal-aħbarijiet spjegat kif dawn it-tliet azzjonijiet huma fil-qalb tal-Kunsill Malti għall-Arti. Li nisimgħu u naqdu huma l-missjoni tagħna. Li noħolqu u nikkokreaw hija l-ħobżna ta' kuljum. Li nimirħu u naraw lil min jimraħ hija l-ambizzjoni u s-sodisfazzjon tagħna. Il-kap tal-fondi fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti Rita Falzon spjegat kif il-Kunsill qed jimmira li jkun aktar aċċessibbli u sostenibbli permezz ta' sistema diġitali ta' applikazzjoni. Hija sostniet kif l-2021 kienet sena impenjattiva għall-Kunsill, iżda s-sena d-dieħla l-ħidma tiegħu se tkun ikbar. Fl-2021, il-Kunsill Malti għall-Arti amministra 21 sejħa b'investiment total ta' 5.62 miljun euro fi proġetti, programmi u organizzazzjonijiet li twettqu f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Fis-sena 2022, il-Kunsill Malti għall-Arti ser ikun qed jamministra 15-il fond li minnhom ser jinħolqu 33 sejħa b'investiment ta' 7 miljun euro.